Hello tfal, kif intom? Illum jien biss ġej ġol-klassi tad-duttrina. Għaw kwiet il-klassijiet kollha vojta. Tafu għaliex kellkom tibqgħu id-dar intom. Peress li hawn ħafna nies morda bil-coronavirus, aħjar noqogħdu d-dar u ma noqogħdux noħorġu niġru barra. Kulħadd irid jagħmel ftit sakrifiċċju ħalli dan il-virus li hu f'saħħtu ħafna niġġildulu u nirbħulu. Ftemna? Issa ħanroddu s-salib biex nibdew il-lesin tal-lum fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ġesu, għenna biex insiru nafu iktar fuqek, ħalli insiru iktar ħbieb tiegħek. Meta nibdew il-lezzjoni bħalissa konna qed naraw l-arloġġ tal-Knisja ħalli naraw fejn wasalna. Irridu mmexxuh ġimgħa nerġgħu għax għaddiet ġimgħa oħra u wasalna fit-tielet ġimgħa tar-Randan. Dalwaqt nofs ir-Randan ikun għadda. Tfal, nisperaw li qed tagħmlu xi sakrifiċċju żgħir u tippruvaw toqgħodu iżjed bravi ħalli xin jasal l-Easter, il-festa kbira ta' meta Ġesu qam mill-mewt, nkunu nistgħu nifirħu flimkien u niklu xi Easter egg. Illum għandi reġa' kaxxa gold. Tiftakru tfal meta qedna storja minn ġo kaxxa gold bħal din? Kienet l-istorja tar-raj tajjeb. U dakinhar edna li Ġesu meta kien hawn fostna qal ħafna stejjer sbeħ biex jgħallem lin-nies ta' dak iż-żmien u lilna wkoll. U tiftakru x'konna edna li ngħidula storja li jgħid Ġesu biex jgħallem lin-nies? Kelma twila u diffiċli, imma forsi hawn min jiftakara. Ngħidula parabola. Din il-kelma se tisimgħuha ħafna drabi kemm fil-Knisja u anke fil-lezzjonijiet tad-duttrina iżjed ma tikbru. Aħna parabola inżommuha ġo kaxxa bħal din, kaxxa gold, biex nuru li l-istejjer li qal Ġesu għalina jiswew ħafna huma teżor. Ittawlu naqra ħanaraw illum x'għandna ġo l-kaxxa. Għanni laqatu. Illum għandna dan il-pigi. Ta' mhux Peppa Pig tafux u laqqas George. Dawk narawhom cartoons, imma l-istorja li se ngħidu llum hija parabola li qal Ġesu u li fija imsemmijin il-żies jew ħnieżer jew majjali jgħidulhom li tridu. Issa biex ngħidu din il-parabola se nużaw din l-istampa li tfal daqskom kienu penġew waqt il-lezzjonijiet tad-duttrina ta' sentejn ilu mhux kemm sabiħa tfal. Mela darba kien hemm raġel li kellu żewġ titfal. U żgħir mar fejn il-papa tiegħu u qallu jien xbajt hawn id-dar, irrid il-flus li jmissni semi ħalli nitlaq u mur ngħix għal rasi. Il-papa tiegħu iddispjaċih imma qabad il-borża bil-flus u tajjielu u qallu oqgħod bravu, kun imbirek, kien tifel kbir tafu x'da mhux tifel daqskom. U dan it-tifel telaq u Mario jgħix pajjiż il-bot u hemmhekk kien jonfoq ħafna flus fir-restaurants u fil-bars, jiekol u jixrob u kull darba jħallas. Mhux lilu biss kien iħallas imma kien iħallas il daw kollha li kienu jkun hemm madwaru għalhekk għamel ħafna ħbieb.
Pero darba x'immar biex iħallas il-kont u daħħal idu ġol-borza, ma kien fadal xejn flus. U l-ħbieb tafu kif telqu jiġru kollha ħallew u spiċċa hemmhekk waħdu. X'taħsbu tfal? Dawk kienu ħbieb ta' veru? Le, dawk kienu jmorru miegħu biex ħalsilhom u issa dabru rashom. Kif kien hekk waħdu ma jafx se jagħmel, qal m'hemmx x'tagħmel, se jkolli mmur insib xi xogħol. U kien hemm raġel li kellu ħafna ħnieżer u qabdu miegħu jieħu ħsieb dawn il-ħnieżer u jagħtihom jieklu. Il-ħwejjeġ tiegħu sarhom ċabsin u maħmuġin u jintnu, kien ikun bil-ġoħ u kien jispiċċa jiekol il-ħarrub minn dak l-ikel li kien ikollhom biex jieklu il-ħnieżer. Darba minnhom kif kien hemmhekk waħdu jintempesta bil-ħwejjeġ imqattejn, qal imma jiena baħnan. Daqskemm kont sew għand missieri ma jonqosni xejn, anke s-sefturi li kellu l-papa tiegħi kienu jgħixu ħajja ħafna aħjar minn tiegħi għaliex kellhom il-ħwejjeġ notfa. Kienu jorqdu ġo sodda komda, kienu jieklu tajjeb minn fuq il-mejda tagħna. U issa għadhom għaddejjin hekk fil-waqt li jiena jetaw. Nafx nagħmel qal, ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu, papa aħfirli għax jiena dnibt kontrik, jiena għamilt il-ħażin u issa ma jistħoqlix li nkun nissejjaħ iżjed it-tifel tiegħek, imma almenu somni bħala s-seftur fid-dar tiegħek għaliex hekk inkun nista' niekol u norqod sew. U hekk għamel, qabad u telaq lejn id-dar ta' missieru. U l-papa tiegħu kien dejjem jittama u jistenna u jgħid it-tifel tiegħi jiġi lura u joħroġ jittawwal fit-triq ħajara u meta lemħu ġej imkull ħwejjeġ imqattejn maħmuġ pesta mar jiġri fuqu laqqas bistaħ ċans jitkellem imma għanqu waħda miegħu u qallu kemm inħobbok, jiena naħfirlek, għajat lis-sefturi u qalilhom ġibulu libsa sabiħa x'jilbes u nadifa, toħsandli ġdid u libsulu ċurkett tad-debb u ejja flimkien nagħmlu festa għax dan it-tifel kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab u għamlu festa kbira. Ma tantx ħagos tafux, imma mbagħad għamlu ħbieb ukoll. Oġbitkom tfal din l-istorja? Mela din edna li hi parabbola. Jiġifieri storja li kien jgħid Ġesu biex jgħallimna. Tfal, dak it-tifel li kien ftit imqareb jista' jkun jien jew int kollha kemm aħna xi kultant inkunu mqarbin u ma nibqgħux ħbieb malla u dak il-papa huwa Alla, il-papa tagħna li għandna fil-sema jieħu ħsiebna li jħobbna daqs il-mama u l-papa tagħkom u dejjem lest li jaħfrilna x'innersqu lejh u ngħidulu sorry. Imma s-sorry irid ikun sorry ta' veru tafux, jiġifieri nippruvaw ma nerġgħux nkunu noti. Issa ħanġibu l-baby Jesus bħas-soltu, inħarsu ftit lejh u naħsbu kemm ħabbna Ġesu u flimkien ngħidulu Ġesu, grazzi talli meta kont fid-dinja għallimtna
ħafna dwarek u dwar Alla l-Missier. Grazzi Ġesu tal-li tħobbna. Grazzi Ġesu. Aħna inħobbuk ukoll. Inħobbok Ġesu. Aħfirli Ġesu. Tfal, issa mal-link li ħata nibgħat tal-istorja se nibgħat ukoll xi xogħol biex intom tażlu waħda biss, hemm minn fejn tażlu, hemm xi 4 activities. Tażlu waħda u tagħmluha bl-għajnuna tal-mama. Min m'għandux printer u ma jridx jipprint u ma jistax jipprintja, jista' wkoll ipinġi xi ħaġa hu mill-istorja. Jekk il-mama trid tista' tibgħatilna 2 ritratti tagħkom tagħmlu l-activity jew turuna l-activity biex aħna mbagħad intellewha fuq Facebook. Jekk forsi tridu tistgħu wkoll tgħidu xi ħaġa żgħira fuq l-istorja jew xi sentenza mill-istorja jew għaliex oġbitek l-istorja jew liema biċċa oġbitek l-aktar. Mama tieħu video qasir forsi 20 seconds u tibgħatulna biex nkunu nistgħu intellgħu fuq Facebook. Allum daqshekk tfal, qabel nitlaq imma nrid ngħidilkom stay safe, stay at home, qis li ma toqgħodux toħorġu barra għal xejn. Ftakru li flimkien nistgħu nirbħu dal-virus u nerġgħu niġu kif konna darba. Bye bye!